L-ewwel misteru ta' familja mqazza vjaġġat lejn Betlem u twieled Ġesu. Bdejt minn dan il-misteru partikolari, u mhux pereżempju meta l-anġla ħabbar il-Marija jew il-Ġuseppi, għax dak kienu momenti li jgħixuhom separati l-Madonna u San Ġusepp. Hawnhekk huwa l-ewwel mument li l-familja mqazza qed insibuha flimkien għall-inqas kont il-Vanġelu. Il-mument meta qegħdin sar iċ-ċensament minn Kirinu u ma qed imorru sabiex ikunu jistgħu jidħlu f'dan iċ-ċensament f'Betlem. U allura hawnhekk għandna dawn l-aspetti li nistgħu nimmeditaw nitolbu dwarhom. L-ewwel ħaġa għandna familja li tuħu sehem fil-ħajja soċjali. Hemm iċ-ċensiment ħaġa ċivili, il-familja ta' Nażaret, mudell għall-familja nisranija, ma tinqatax mill-dmirijiet ċivili tagħha. Tkun preżenti fil-ħajja tas-soċjetà kif kienet il-familja ta' Nażaret. U f'dan il-kuntest imbagħad li Alla kienet imexxi wkoll il-pjan tiegħu sabiex Ġesu jitwieled. Ġesu jitwieled anke f'dan il-kuntest li din il-familja qiegħda taqdi d-dmirijiet ċivili tagħha u hemmhekk Ġesu se jitwieled. Donnu su messaġġ sabiħ kif il-familja nisranija tittati l-Ġesu lis-soċjetà tagħna. Ovvjament dan f'kuntest anke partikolari li meta l-familja ta' Nażaret marret biex Ġesu jitwieled, ma kienx hemm post għalihom. Ma kienx hemm post għalihom. Ma kienx hemm post biss tal-Ġesu mara l-Marija u laqas għal Ġuseppi, pjuttost ma kienx hemm post għal Ġesu għax ma kienx hemm post għal Madonna u għal San Ġusepp. U anke dina tista' tkun ta' riflessjoni għalina. Il-Ġesu xi drabi s-soċjetà tagħna taqta' il-barra meta tibda taqta' il-viżjoni nisranija ta' żwieġ. Mhux il-Ġesu direttament. In-nies mhux ma laqgħux il-Ġesu direttament f'Betlem, laqqas biss rawh kien fġuf Marija. Imma warbu din il-koppja, il-Marija u Ġuseppi. U għax warbu l-koppja, warbu l-Ġesu. U allura anke f'dan il-misteru aħna nistgħu nikkontemplaw mela l-bżonn li l-familja nisranija tkun parti essenzjali integra fil-ħajja tas-soċjetà, tibqa' tagħti l-Ġesu fis-soċjetà anke jekk is-soċjetà tibqa' twarrab il-mudell tal-familja naturali u tal-familja nisranija kif irid Alla.